Il-Knisja f'Malta dejjem kienet minn ta' quddiem li offrit tlita mħabba lejn dawk il-persuni li huma l-aktar vulnerabbli. Minn trabi ta' twelid sa' anzjani kollha jaqgħu taħt il-kappa tal-Knisja Maltija biex tkun minn ta' quddiem u tagħti s-sapport tagħha. Tfal li sfaw imwarba mill-ġenituri jew minħabba problemi soċjali dejjem sabu kenn u mħabba fid-djar tal-Knisja. Il-familja hija sors importanti f'għajnejn il-Knisja u dejjem tkun bil-bibien miftuħa beraħ biex tilqa' lil dawk li jħossuhom imwarba, kemm permezz ta' għajnuna konkreta fil-bżonnijiet li nqalgħu, kif ukoll permezz ta' counseling persuni professjonali. Iż-żgħażagħ bi problema ta' abbuż kemm ta' sustanzi kif ukoll sitwazzjonijiet oħra bħal prostituzzjoni dawn ukoll sabu kenn f'xi waħda mid-djar ta' riabilitazzjoni li għandha l-Knisja. Vittmi ta' vjolenza domestika isibu kenn f'wieħed mix-shelters provduti. Hekk ukoll isibu shelter dawk li m'għandhomx saqaf fuq rashom u ikel biex isostnu lilhom infushom. Dawk li għal xi raġuni jew oħra qegħdin jiskontaw sentenza f'ħabs se jsibu wkoll diklit ta' ħbiberija mill-Knisja u tkebbes fihom it-tama li qatt mu tard biex jerġgħu jirritornaw fis-soċjetà. Il-persuni b'diżabilità għandhom post speċjali ferm fil-qalb tal-Knisja u permezz ta' djar tagħha tagħtihom is-saħħa li jemmnu fihom infushom f'ambjent li jiġbaħ lill-familja u li jkabbar l-abilitajiet tagħhom. Dawk li b'xi mod kellhom jabbandunaw l-art li weldithom u qed isibu kenn f'pajjiżna, il-Knisja wkoll hija ta' rifuġju għal persuni mġarba b'dan il-mod. Il-Knisja Maltija toż dak li qal San Ġwan Pawlu II. Jeħtieġ li n-nisrani bil-fatti u bl-imġiba tiegħu juri li ma jistax ikun ferħan waħdu, jħares madwaru biex jara min jeħtieġ l-għajnuna u s-solidarjetà tiegħu. Dan kollu tagħmlu l-Knisja f'Malta permezz tagħna l-insara biex tagħti vuċi lil dawk l-aktar li għandhom bżonn.